Jingħad li trid tiftakar minn fejn tlaqt biex tapprezza fejn wasalt u tifhem fejn sejjer. F'dawn il-ġranet il-Korp tal-Pulizija qed ifakkar il-212 l-anniversarju mit-twaqqif tiegħu. Il-mumenti ewlenin tal-istorja tal-Korp tal-Pulizija ta' Malta huma rappreżentati f'parti tal-mużew li għadha kemm ġiet rinnovata. L-Ispettur David Buġejja spjega lil TVM News li t-tifsira l-ġdida tal-mużew qed issir frott kollaborazzjoni li l-Korp għandu ma' Heritage Malta biex il-preżentazzjoni tal-esebiti tkun ċara, strutturata u interattiva. L-istorja tinsab irrakkuntata fatta fetrini b'enfasi fuq id-data tal-proklama tat-twaqqif tal-Korp, it-12 ta' Lulju 1814 fi żmien l-Ingliżi. Dan ifisser li l-Pulizija ta' Malta huma fost l-eqdem organizzazzjonijiet pulizjeski fl-Ewropa u fid-dinja. Nafu sew bl-proklama meta l-Korp tal-Pulizija kif nafu illum il-ġurnata twaqqaf. Ovvjament, ma' żmien evolva u dawk li huma l-artefatti u d-displays li qegħdin juruna warajja kif il-Korp evolva ma' żminijiet u kif illum sar il-Korp li l-Maltin u l-Awċin jarfu bħala l-Korp tal-Pulizija ta' Malta. Fost l-esebiti, uniformijiet il ntużaw tul is-snin, iż-żmien meta l-Korp kellu il-Marine Police b'responsabilità għal ħarsien tal-liġi fuq il-baħar, it-twaqqif tal-kavallerija fil-bidu tas-seklu 20, it-twaqqif ta' taqsima tal-investigazzjonijiet kriminali fl-1917 u x-xiri tal-ewwel 8 muturi fl-1925 għall-immaniġġjar ta' traffiku fit-toroq. Żmien it-tieni gwerra dinjija jinkludi għodot li kienu jużaw il-pulizija fis-salvataġġ tan-nies u s-sireni li bihom il-pulizija kienu jwissu li ġie attakk u l-għol klier wara. Iddokumentati wkoll mumenti oħra bħal meta fl-1954 id-depo ġie rilokat għal binja fejn jinsab illum u la qabel kienet l-Isptar Ċentrali. U f'Ġunju 1956 meta daħlu l-ewwel 4 membri nisa. F'tarf il-kuritur switchboard li kien hemm fil-control room u li kienet kruċjali biex tgħaddi telefonati minn post għal ieħor. L-ewwel fażi ta' rinnovar tal-mużew tinkludi wkoll sezzjoni ddedikata lil banda tal-Pulizija li twaqfet aktar minn 100 sena ilu. L-Ispettur David Buġejja spjega li l-proġett tal-Mużew tal-Pulizija ser jissoħta bit-twettieq ta' fażijiet oħra. Tieni fażi ħadd iffoka iktar fuq artefatti u għodot tal-Pulizija fil-waqt li hemm fażijiet oħra bħal tielet fażi li ħadd inkludi affarijiet bħal trasport tal-Korp tal-Pulizija u fażijiet iktar il-qudiem ħajiffukaw fuq affarijiet bħal l-eroj li kellna fil-Korp tal-Pulizija fejn stejjer u ġrajiet fejn kellna anke pulizija li waqt il-qadi ta' dmirijietom tilfu ħajjithom sfortunatament. Il-Mużew tal-Pulizija hu miftuħ għal pubbliku mit-2 sal-Ħadd u rakkomandat li qabel iżuru l-pubbliku jagħmel appuntament. Formula li tinsab fuq is-sit elettroniku tal-Korp.